Il-ftuħ mill-ġdid tal-Parlament fis-7 Ottubru se jara abbozz ta' liġi li għandu l-lan li jħarrax il-pieni kontra kull min iħebb għal xi uffiċjal pubbliku. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri ħabbar ma' TVM News li bħalissa dejja diskussjoni li għandha twassal għal dan l-abbozz. Diġà bdiet il-ħidma fejn qed isir anke comparative analysis sabiex naraw anke f'pajjiżi oħra sabiex ikun nistgħu nqabblu il-liġijiet tagħna preżenti ma' dawk li għandhom pajjiżi oħra fil-jiem li ġejjin imbagħad ikunu nistgħu nikkonkludu dan il-proċess sabiex naraw li anke meta jiftaħ il-Parlament immorru b'abbozz ta' liġi immedjatament. Il-Ministru Camilleri spjega li anke fl-aħħar snin naqsu l-każi ta' violenza kontra l-pulizija l-inċident fil-Ħamrun mhuwiex aċċettabbli għalli huwa komunika l-bżonn li liġijiet tal-pajjiż jirriflettu dan. Dr. Camilleri qal li l-Gvern se jibgħat messaġġ ċar li dawn l-affarijiet mhumiex aċċettabbli, fakkar li l-Gvern fl-aħħar snin tejjeb il-kundizzjonijiet u ta' pagi aħjar lill-pulizija wara snin mingħajr żidiet. Il-Ministru qal li dan l-investiment kien ikkumplimentat ukoll minn għodda aħjar li jużaw il-pulizija fil-qadi ta' dmerijietom. Ma' TVM News, ix-Shadow Minister għall-Intern Darren Karabot indika li l-Oppożizzjoni se tkun qed taqbel ma' dan l-abbozz. Li nżidu l-pjena huwa tajjeb, però nemmnu li mhux biżżejjed, hemm affarijiet oħrajn li jistgħu jsiru. Meta inti qed iżżid il-pjena, kif qed jissuġġerixxi ovvjament issa tridu naraw l-abbozz li se jiġi preżentat, hija tilqa' u tipprevjeni milli xi ħadd jaħsibha darbtejn li ħajamel xi ħaġa. Però hemm affarijiet oħra. Meta qed nitkellmu fuq affarijiet oħrajn, l-ewwel u fuq kollox aħna rridu nilqgħu qabel isiru dawn l-affarijiet. Elenka investiment fit-taħriġ tal-korpu fir-riżorsa bħala prioritajiet għal li minkejja żieda fil-popolazzjoni kien hemm tnaqqis fin-numru ta' pulizija bejn l-2014 u l-2022. Huwa temm jakkuża lil kummissarju tal-Pulizija illi b'nuqqas ta' azzjoni fuq numru ta' kwistjonijiet bħal liċenzji tas-sewqan u dik tal-identità ingħatat l-impressjoni li meta twettaq reat ma tinqabadx.